3/4 tal-Maltin qalu li huma favur emenda fil-liġi li tipprojbixxi t-tipjib ta' sigaretti fi spazji miftuħa, fejn id-distanza soċjali ma tistax tiġi żgurata bħal daħliet ta' bini pubbliku, ġonna u bajjiet. Stħarriġ tal-Eurobarometru ta' ħarsa fejn ġieli nisraw lil ħaddieħor ipejjeb. Mistoqsija dwar it-tipjib fil-pubbliku, madwar 90% tal-Maltin qalu li raw nies ipejpu fi spazji pubbliċi jew f'terassini ta' stabbilimenti. Kien hemm mal-81% tan-nies qalu li raw nies ipejpu f'waħfiet tal-linja u 73% waqt avvenimenti fil-beraħ. Nofs il-parteċipanti qalu li raw nies ipejpu fi spazji fuq barra li huma adattati għat-tfal, fosthom bandli u btieħi ta' skejjel. 4 minn kull 10 qalu li raw persuni jpejpu ġewwa stabbilimenti bħal restorant jew bar, minkejja li dan huwa illegali. Intant fl-istess tħarriġ ħareġ li 77% tal-Maltin qalu li huma favur li fejn huwa projbit it-tipjib ikunu projbiti wkoll is-sigaretti elettroniċi jew prodotti tat-tabak imsaħħna. Ħarsa lejn dawk li jpejpu u dawk li le. L-istħarriġ wera li 61% tal-parteċipanti Maltin qalu li ma jpejpux, fil-waqt li 22% qalu li jpejpu u 17% qalu li kienu jpejpu. L-istħarriġ wera li kemm fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea kif ukoll f'Malta l-irġiel huma l-iktar li jpejpu. F'Malta, ir-rata tat-tipjib ta' bejn il-15 u l-24 sena hija n-nofs tal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. F'Malta 11% ta' dawn iż-żgħażagħ qalu li jpejpu, waqt li kien hemm min waqaf jew prova jieqaf ipejjeb mingħajr għajnuna u oħrajn waffqu b'mod spontanju, diversi Maltin qalu li fil-passat kienu jużaw vapes jew sigaretti elettroniċi biex jifqu jpejpu s-sigaretti, iżda waffquhom.